Raġel instab maqtul f'bagol ta' karozza f'Ħalqormi. Is-sejba saret tul il-jum ta' tlieta u l-karozza l-istess waħda ta' Mario Farrugia ta' 62 sena minn Pembroke li ġie irrappurtat nieqes il-ġimgħa l-oħra. Madankollu s'issa il-kadavru għadu ma ġiex identifikat dan minħabba l-istat qawwi ta' dekompożizzjoni u għalhekk għadu ma jistax jiġi konfermat li hu ta' Farrugia stess li għadu irrappurtat nieqes sa issa. Għal-ħabta tal-10 ta' tlieta filgħodu il-Pulizija daħlilha rapport li fit-triq il-wiet f'Ħalqormi kien hemm karozza parkjata, karozza ta' tip Peugeot b'kulur gris li minnha kienet ħirġa riħa mhux tas-soltu. Malli l-Pulizija ġew fuq il-post u fetħu l-bagol ta' din il-karozza sabu sejba ta' kadavru li kien fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni b'wiċċu moti. In-numru ta' reġistrazzjoni tal-karozza misjuba f'Ħalqormi għandha l-istess pjanċi ta' reġistrazzjoni BGY 074 bħal dik ta' Mario Farrugia. B'hekk ġie konfermat li din il-karozza ta' Farrugia. One News jista' jikkonferma wkoll li l-karozza nstabet imsakra u ċwievet ma nstabux fil-karozza, madankollu mhux esklus li dawn jistgħu jinstabu fil-ħwejjeġ tar-raġel. Fuq il-post il-kellim tal-Korp tal-Pulizija Brendan Pisani qal li jidher li l-karozza Peugeot 407 kien ilha pparkjata fil-post li nstabet. Pisani konferma li Mario Farrugia sit il-karozza ma huwiex magħruf mal-Pulizija. Dik hija parti mill-investigazzjoni tal-Pulizija fl-aħħar ħinijiet kienu qegħdin jitkellmu anke ma' persuni li fl-akwati li forsi jistgħu jagħtu indikazzjoni meta din il-karozza instabet ipparkjata hawnhekk. Li nista' ngħid huwa jidher li l-karozza kienet forsi ftit jiem tinstab minħabba il-mod ta' kif instabet il-ħmiex il-xita tal-ħamrija li għamlet jagħti indikazzjoni illi dik kienet forsi xi ftit tal-jiem hawnhekk. Imma meta il-karozza kienet ipparkjata hawnhekk fil-wiet qed jiġu parti mill-investigazzjoni anke forsi nistabilixxu mal-kameras tas-sigurtà li jistgħu jgħinu ħafna f'dan l-istadju biex ikun stabilit meta l-karozza ġiet ipparkjata hawn. Fuq il-post deru numru ta' uffiċjali tal-Pulizija mill-iskwadra tal-omiċidi kif ukoll it-tabib forensiku Mario Scerri li analizza l-katavru fuq il-post hekk kif il-Pulizija qed tqis is-sejba tal-katavru bħala parti minn omiċidju. Kienu ftit qabel it-tlieta ta' wara nofsinhar li l-katavru nħareġ minn fuq il-post fil-karru tal-mejtin. Fis-sigħat li ġejjin mistennija ssir l-awtopsja fuq dan il-katavru. Il-Pulizija lqet ix-xena tar-reat sabiex tippreserva t-traċċi kollha dan biex tkun tista' tikkonsolida l-investigazzjoni tagħha. Fuq il-post ġew ukoll raba ta' Mario Farrugia li ġew mitkellma mill-uffiċjali tal-Pulizija b'mod privat. Għalkemm il-Pulizija qed timxi fuq it-teżi ta' omiċidju għad trid tistabbilixxi d-dinamika ta' dan il-każ. Hija parti mill-investigazzjoni sabiex ovvjament nistabilixxu fejn ġara l-każ jekk ġarax hawnhekk jew ġarax il-post ieħor u anke meta dan l-omiċidju seta' seħħ bħala ġurnata fejn seta' ġara. U ovvjament naslu anke għall-arresti tal-persuna jew persuni li allegatament kienu involuti f'dan l-omiċidju. Intant dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mis-Supretendent Fabian Fleri u l-Assistent Kummissarju Sandro Gatt mill-iskwadra tal-omiċidi bil-għajnuna tal-Pulizija tad-Distrett ta' Ħalqormi u San Ġiljan.